kont nitlandoq ma' missieri ġol knejjes mal-orkestra u kien hemm knisja partikolari u hemmhekk kien hemm qassis kont dejjem infittxu għax kien veru interessanti, veru intelligenti u kont qatta ħafna ħin miegħu u kien dejjem jipprova jitawwa l-idejh u jmislem u jmislaw. U dejjem imbuttajtu lem, jiġifieri qatt ma rajt dak iż qatt ma rajtha bħala abbuż imma fil-verità abbuż kien. U xeta kellek inti? It went on for a few years minn dak li għax dak kull sena kont jiġifieri dan forsi l-iktar darbtejn f'sena kont nitla' din il-knisja. U qisu beda minn 12, 13 sa 14, 15. U mbagħad minn dak li dejjem kont niċċajta kull meta nara fuq it-television dal-proxmu kont ngħid dak nittin. U I never had semina, dejjem ċajta, qatt ma ħassni vittma ta' abbuż. Ma kienx iġbir l-episodju ma kienx traumatiku għalik? Not really, minn dak li darba prova jaqbad fis-sens fuq prova jdaħħal idejh fil-qalziet u hemmhekk fejn. Ma kif tiġri di fis-sens li qed ikellmek fuq l-ewwel ħafna grooming, għandek l-ewwel ħafna grooming minn dak li inti he is very nice. Xintu inħares lejha minn issa minn lenti għandek element ta' flirting. Element ta' flirting minn dak li itik l-attenzjoni plus li he was entertaining fis-sens fil-każ tiegħu, is-sens kulturali. U hekk qatt ma ħasejt li qatt ma kont l-aħħar ħaġa li kont nikklassifikarju bħala bniedem abbużat. Fis-sens qatt ma ħares lejha hekk. Many years later, qed nitkellmu xi 20 years later, good 20 years later, jew 15 ħa. Konnet nagħmlu waħed mill-programmi kien Xarabank fuq l-abbuż kien u kien again xokkanti għall-aħħar. U kont qed tifilmja fuq mill-istrina, qed nifilmja l-istrina. U kien għadu ħajilħaq għaw isqof il-Kardinal Grek Tawdex, konnet nintervistaħu għara ġbittu fġem għatlu isma, għatlu issa li ħassir isqof għatlu tafu dal-qassis, għalli żgur li nafu. U għalli għatlu għek u għek jena, għalli li tajd li serja, għatlu żgur li serja, għatlu għek għanajdi li jena għatlu. Għalli u ma nista nagħmel xejn jiena, għalli dak inti tista' tagħmel billi tiftaħlu każ. Għatlu li dan ġarab bit-serja, kif għatlek sens prova. Għalli no, għalli dak xorta għandek tiftaħlu każ. U qabbadni il-proċess, insista ħafna minn dak li nibda l-proċess. Tiftaħlu każ bil-pulizija? No, bil-pulizija kien ma stajċ, għax kien preskritta. Imma fil-każ klerikali, għax li ma konċ naf jiena l-inserta li qabel sar isqof dan kien jieħu ħsieb dal-każijiet u il-proċess, minn sejċ it-kariga. U ftaħtu l-każ jiena l-ewwel jinstema' Malta l-imħallef li jisimaw jgħaddi l-informazzjoni l-isqof u jgħidlu jekk għandux jekk hemmx bażi li jkompli, jekk le jekk hemm bażi li jkompli, il-każ imur il-Vatikanu, jiġi investigat mill-Vatikan mhux minn Malta. U jien naf li mar il-Vatikan u ma smajt xejn iktar. Wara xi 5 snin mill-Vatikan kienu botu xi ħadd l-Awstralja biex jerġa' intervistani. Għax ħafna drabi. Biex jikorroboraw l-istorja. ħafna drabi meta he said. Minn dak li għaxu li. Lilu kol ikunu investigazzjoni. Mela. Ikunu għarfuh li hemm investigazzjoni fuq. U ċaħat li għafni. Un bat t-tullu ċaħat li għafni, dan baqdu kif batiselli għalija, ftitilu, ma ċaħat. Insomma. U dak. U xalluk fl-ħama. But again, baqdu ġaħat intervistani. U terġa t-spicċa fil-ħama. U bad dak il-silenzju għet najdlek itarxek. Minn dak li tibda, moħħa kien kollu jibda jew den, min jafġara. Li tispiċċa xikultant ossessjoni, ġikon kont noħlom bil-bicċa xogħol jiena, fa' għatma fetwatni qabel. Meta bdejt il-każ. U tiprova mbagħad jiena nsertajt wieħed mhux ħanoqgħod kwiet u kont inċempel il-Vatikan nibatolhom il-faxes, l-emails
u frustrazzjoni qawwija minn dak li ħadd ma jaf xejn xejn jiġri. Ma għalfejn kon daqshekk deċiż. Fis-sens għax inti qed tgħidli li ma konx ħossok vittma, ma konx traumatizzat. Għalfejn imbagħad la darba ftaħt il-każ kien sens ta' nuqqas ta' ġustizzja? Il-proċess kif jiena l-ewwel net il-fatt li spiċċa l-Vatikan sinjal li dawn imnuni allura awtomatikament sirt vittma jiena. La qed niġi trattat ta' vittma. Umbagħad il-fatt li iħossu kużat. Umbagħad ma jgħidulek xejn iktar, anzi meta tmur issaqsi. Jibatuk issaqsi le saqsix li ta' mur saqsi il-Knisja ta' Malta. Il-Knisja ta' Malta jgħidu ma naf xejn il-Vatikan. U jtu xi qed ngħidlek minn kajfa l-Pilatu. Ħin kollu jitfgħu klemmulaw. Umbagħad fl-aħħar kont dak iż-żmien kien għadu l-isqof li hemm bħalissa xikluna kien il-Vatikan jieħu ħsieb dal-każijiet u fl-aħħar wieġibni. U kien tani risposta li kien instab ħati u mbagħad fl-appell ħareġ liberat. Mela tlaqna?